In-negozjant Chris Bajjada ddeskriva lill-eks ħatnu l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil bħala bniedem li sa minn żmien l-università kellu attitudni li jiġġudika u jikkundanna u li kien jikkonsidra lilu nnifsu holier than thou. F'memorji li jmorru lura madwar 30 sen ilu meta hu Busuttil u l-kap preżenti Adrian Delija kienu jattendu l-università fl-istess żmien, Bajjada ddeskriva lil Busuttil bħala Mummy boy. Saħaq li bejn il-karattri ta' Busuttil u Delija hemm baħar jaqsam. Adrian kien sena qabli l-università u f'kors differenti, imma t-triki tagħna dejjem kienu jaħbtu ma' xulxin u malajr għamilna ħbieb. U kien fuq ruħu bħali, mentri Simon kien kompletament l-oppost għal Bajjada. Bajjada qal li minkejja li huwa kien joħroġ ma' oħtu Diana u eventwalment iżżewwiġa qatt ma kien viċin ta' Busuttil. Madankollu Bajjada kompla jgħid li meta Busuttil tħajjar li jikkontesta l-kap nazzjonalista fl-2013 huwa kien ħeġġu biex ma jikkontestax għat-tmexxija. Dan għax fil-fehma ta' Bajjada l-partit kien qiegħed jereq u jekk Busuttil jieħu tmexxija tal-partit, kulħadd kien se jittimbraħ bħala l-bniedem li jereq il-partit. Ikun aħjar għal Bajjada lil Busuttil li tħalli l-partit jereq imbagħad tidħol int u ssalvah. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.